tal-Maltempata fl-24 ta' frar fil-fatt jien attendejt, kont hawnhekk minn kmieni filgħodu u bqajt sa 2 filgħodu. Hemmhekk rajt u napprezza it-teamwork li sar bejn il-ħaddiema tal-Enemalta, is-support li tajna u li kellna minn entitajiet l-oħra, ħaddiema addizzjonali li aħna jetnielhom u daħlu biex ikun nistgħu jattendu għal dan il-sarat. Ta' minn nisemmi wkoll li dan ix-xogħlijiet saru f'ċirkostanzi fejn kellna Maltempata li jiena għalkemm niftakar xi ħaġa qrib imma mhux daqshekk fit-tul u dak ir-riħ ma jbattix. Naturalment aħna l-apprezzament tagħna lill-ħaddiema nixtieq li ta' min wassal ukoll li kien hemm ħafna minn nies li fehmu ċ-ċirkostanzi straordinarji ta' dakinhar, imma nixtieq ukoll inwassal messaġġ li kooperazzjoni mill-pubbliku nkun nistgħu naħdmu aħjar, aħna min-naħa tagħna niżgurakom li qegħdin nagħmlu l-almu tagħna biex nirrevedu l-operat tagħna u fejn għandna bżonn insaħħnu dan se nagħmluh fil-futur qarib. Dan huwa ġifieri li nitkellmu mal-operator u qegħdina xogħol u noħorġu bis-sarat. Dik kien tal-Maltempata jintħall fis-7 ta' filgħodu għax u nsom sentendi kien ħafna xogħol u xitaw mal-temp u suppost għamil sa' 7 kelli nagħmel sa' 7 ta' filgħodu ma ta' 2. In ġenerali titmittedik iktar mis-soltu pa' speċi għax l-ħsarat kienu fenomenali, jiġri mwaqqajn u linju maqtuwajn. Nqabdu xi generators. Ġifieri x-xogħol kien varju, il-maltemp kien kontra tagħna, ma on the whole imxejn. Nibda billi ringrazzja il-ħaddiema kollha kienu voluti kollha waqt il-ħsarat tal-Maltempata x'kienna kollaborazzjoni ma' kulħadd. Kien daħħalna nies ekstra daħlu biex jagħtu l-assistenza biex naqdu lin-nies. Il-ċirkustanzi maħabba maltemp u affarijiet li kienu sopranaturali li biex ma ħolx problema li nista'na bħala perikli. Kanna natu naqra żmien sakemm il-Maltempata batti naqra biex nagħmlu ċertu areas fejn ma stajniex neħu. Dakinhar tal-maltemp bħal xogħol fis-7 ta' filgħaxija s-sibt u ħriġt mix-xogħol mis-7 ta' filgħaxija tal-ħadd. Dom ta' hawnhekk 24 siegħa għax kont mitlub biex nibqa' hawnhekk wara x-xift tiegħi mħabba każi ta' ġiljenza tal-ħsarat li kien hawn. Dak li ġara fl-24 ta' frar kienet xi ħaġa straordinarja. Aħna bħala prattika dejjem nagħtu priorità il-periklu biex inneħħu l-periklu l-ewwel ħaġa. Mbagħad fejn ikun hemm ovvja nies bla dawl naraw li intuhom il-supply tad-dawl lura. Dedikajna ħafna ħin biex inneħħu l-perikli skużawni b'kollaborazzjoni mal-pulizija u l-protezzjoni ċivili. Allura, iva, iktar dawk in-nies li kienu bla dawl damu forsi daqsxejn iktar mis-soltu, però wieħed irid japprezza li t-tul ta' ħin tal-Maltempata ma permettiċ lin-nies tagħna jibdew ċertu tiswijiet. Kellna wara ħejna il-perikli bdejna ħsarat bdejna nagħtu d-dawl lura fejn stajna kien hemm areas imħabba li l-maltemp persista l-aktar minn 24 siegħa ma stajniex nagħmlu t-tiswijiet meħtieġa. Kien hemm nies li minn tagħna li qabżu il-ħin normali tagħhom biex nerġgħu nġibu s-sitwazzjoni lura normal mill-aktar fis possibbli u wieħed irid japprezza li din hija xi ħaġa li ssir ta' kuljum billejl u binar. L-Enemalta ma tieqaf qatt, ftit huma nies li jafuha u japprezzawha di, però ma hemmx minuta li l-Enemalta tagħmel full stop. Tieqaf. M'hemmx Christmas Eve, m'hemmx New Year's Eve, m'hemmx New Year's Day, dejjem hemm ix-xogħol għaddej. Dakinhar iva, jien personali, għalija personali sta ngħid li l-pubbliku fehm li kienet xi ħaġa straordinarja u ikkopera relattivament.
aktar ma dal-ħin is-sitwazzjoni bdiet tiġi iktar daqsxejn tensjoni fiha għaliex ovvja l-ħaddiema tagħna huma umani, anke jien konna bdejna ngħajjew, il-nies bdew jippretendu li issa li mal-temp naqas speċjalment fil-25/2 jibda jingħata servizz lura għan-normal, però wieħed irid iqis ukoll li l-Enemalta f'ċirkostanzi bħal dawk reġa' ġiet għan-normal relattivament f'ħin qasir jekk wieħed jikkompara ma' sitwazzjonijiet simili f'pajjiżi oħra. Iwa, l-Enemalta irkuprat malaj u malaj.